Li nemmen fil-qawmien, li nemmen fi Kristu irxoxt, ifisser li nibqa' nemmen li fl-abbissi tad-dlamiet tal-ħajja, iva, hemm id-dawl. Li nemmen fil-qawmien ifisser li ta' kuljum infittex dak li jagħti il-ħajja u mhux il-mewt. Meta naħfer lill-għadu tiegħi, meta nitma lill-imġewwaħ, meta naqbes għad-dgħajef, inkun qed nemmen fil-qawmien. Meta nibni id-dar tiegħi, meta ikolli il-kuraġġ nidħol għal relazzjoni dejjiema fi żwieġ, meta naċċetta li tarbija titwielet, iva, inkun qed nemmen fil-qawmien. Meta filgħodu inqum bil-paċi f'qalbi, meta nibqa' nistaġeb quddiem it-tluħ tax-xemx, meta immur għax-xogħol bil-ferħ, inkun qed nemmen fil-qawmien. Nemmen fil-qawmien ifisser inħaddan il-ħajja bil-fiduċja. Ifisser li nafda lil-ħija, li nafda lill-oħti. Ifisser li nirbaħ il-biża tal-weġat li hemm f'qalbi u niftaħ il-bibien beraħ għal ħuti il-bnedmin. Li nemmen flajt ifisser li nagħti sens u direzzjoni lil ħajti. Li nemmen flajt ifisser li ikolli nemmen li nista' nerġa' nibda mill-ġdid huma x'inhuma il-ġrajiet ta' ħajti.